Żona f'Buġibba li fil-passat kienet mitluqa inbidlet għal parkeġġ li jesa' mal-250 karozza. L-inawgurazzjoni ta' dan il-parkeġġ saret fil-jum tas-Sibt mill-Ministru tat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi u s-Segretarju Parlamentari tal-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni ta' Proċessi Amministrattivi Michael Falzon. Il-Ministru Mizzi spjega kif iż-żona li tinsab fi triq il-port għandha problema kbira ta' spazju ta' parkeġġ. Dan minkejja li fiha diġà hemm parkeġġ eżistenti. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon fisser kif il-ħidma fuq dan il-parkeġġ hija eżempju ta' sinerġija li teżisti fl-amministrazzjoni preżenti. Huwa qal li din l-inizjattiva kellha żewġ ħsibijiet. L-ewwel nett li postijiet tal-gvern li huma mitluqa nirrihabilitawhom innatfuhom u nużawhom u nagħmlu wkoll il-ħsieb li effettivament hija xi ħaġa pro business ġej sajf qegħdin f'żona turistika allura nagħmlu l-ħajja iktar faċli għan-nies tan-negozju u anke residenti. Barra minn hekk, Falzon qal li bekk din iż-żona għandha użu ferm aħjar minn dik li kellha qabel u tenna li l-ftehim mal-Ministru Mizzi sar fi ftit ħin. Il-Ministru Mizzi qal li fil-ġimgħat li ġejjin se tkun ippubblikata politika dwar il-parkeġġ filwaqt li qal li tindief u titjib ta' żoni turistiċi qed isir kuljum. Barra minn hekk enfasizza li ma jistax ikun li jkun hemm żoni li qed ikerħu l-ambjent u għaldaqstant se jittieħdu passi immedjati għal żoni diżabitati.